Pajjiżna b'eżempju li jiftaħ it-triq fl-Ewropa. Hekk is-sit tal-aħbarijiet NBC News iddeskriva l-pass ta' pajjiżna li jagħmel illegali l-hekk imsejħa conversion therapy fejn persuna twettaq xi forma ta' terapija biex tbiddel l-orjentazzjoni sesswali ta' persuna. Dan f'artiklu minn NBC News li jagħmel lista tal-5 l-ikbar kisbiet tad-drittijiet tal-komunità LGBTQ fl-2016. Hawn il-pass tal-Parlament Malti tqies it-tieni l-ikbar wieħed u pajjiżna kien deskritt bħala l-iktar progressiv fl-Ewropa fejn jidħlu drittijiet LGBTQ. Fil-fatt, innota l-artiklu, il-conversion therapy għadha meqjusa legali fil-parti l-kbira tal-pajjiżi tad-dinja. Dan il-pass kuraġġuż ta' pajjiżna ġie klassifikat fit-tieni post madwar id-dinja wara il-ħatra ta' investigatura drittijiet ta' persuni LGBTQ minn Nazzjonijiet Magħquda f'Settembru li għadda. Ħatra li lan tagħha u li tipproteġi l-komunità LGBTQ minn diskriminazzjoni u abbuż. Għalkemm saru ħafna oġġezzjonijiet kontra dan l-investigatur, l-iktar minn pajjiżi li ma jappoġġjawx id-drittijiet ta' persuni LGBTQ, in-Nazzjonijiet Magħquda komplew b'din il-ħatra. Fit-tielet post kien hemm il-bojkott f'North Carolina ta' ċelebritajiet u kumpaniji kontra l-liġi li talbet li persuni transgender jużaw toilets skont il-ġeneru tagħhom fit-twelid u mhux skont l-identità tal-ġeneru tagħhom fil-preżent. Fir-raba' post il-Belize li neħħew liġi tal-era kolonjali li kienet għadha tikkriminalizza lil persuni omosessuali. Il-Qorti Suprema ta' Belize iddeċidiet li din it-tip ta' liġi hija waħda li tmur kontra l-Kostituzzjoni tal-pajjiż. Fl-aħħar nett fil-5 post iż-żieda qawwija fin-numru ta' persuni LGBTQ fix-xena tal-ispettaklu, minn konkorsi ta' sbuħija għal Lotit Awards għal serje televiżivi fejn ix-xena tal-ispettaklu xeħtet dawn l-ikbar fuq stilel u kwistjonijiet LGBTQ. Il-koll passi li juru l-importanza tal-ugwaljanza fis-soċjetajiet tagħna fejn id-diversità ma titħallix tnessina li aħna il-koll umani.